Kapitlu 12 tal-Istatut tal-Partit Nazzjonalista jitkellem dwar l-elezzjoni tal-kap, bit-tliet artikli, 92, 93 u l-94 li jigwidaw dan il-proċess. Fost oħrajn dan il-kapitlu jitkellem b'mod ċar dwar il-ħtieġa li biex inħatar kap tal-Partit Nazzjonalista din il-kariga trid tkun vakanti. Fil-fatt, artiklu 93 tal-istess statut jgħid li l-Kumitat Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista jirċievi nominazzjonijiet għall-elezzjoni tal-kariga ta' kap fi żmien xarejn minn meta tinħoloq il-vaganza wara sejħa apposta. Madankollu meta l-ħadd wara nofsinhar tħabbar li l-Kunsillera Nazzjonalisti se jintalbu jikkonfermaw lil Lorenz Gonzi fil-kariga ta' kap tal-partit, Gonzi nnifsu ħabbar illi huwa mhux se jkun qed jirreżenja minn kap nazzjonalista. Bħala kap tal-partit, nieqpa' nifunzjona bħala kap tal-partit. B'din id-deċiżjoni Lorenz Gonzi kisser l-istatut tal-Partit Nazzjonalista u dan għaliex meta fil-ġimgħat li ġejjin il-Kunsilliera Nazzjonalisti se jintalbu jikkonfermaw lil Gonzi bħala kap din il-kariga mhix ser tkun vakanti kif jitlob l-istatut, iżda ser tkun għadha okkupata mill Lorenz Gonzi stess. Il-ħamis ser jitlaqqa l-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista biex itwaqqaf kummissjoni elettorali li se tkun qed tirċievi n-nominazzjonijiet. Min-naħa tiegħu l-Partit Laburista qed jisħaq li l-Prim Ministru irid jifhem li mhux il-maġġoranza fil-partit tiegħu għandu bżonn iżda maġġoranza fil-Parlament li ma maġġoranza tilifha nhar il-ħamis.